Il-membru parlamentari Rozzjan Kutajjar saħqet li l-ilment li fetħitilha l-Europarlamentari Ana Gomez mal-Europol huwa għal kollox frivolu u jikkontradixxi dak li qalet Gomez stess dwar il-libertà tal-espressjoni. Fistqarrija, il-Partit Laburista Ippubblika tweġiba uffiċjali li d-Deputat Laburista Rozzjan Kutajjar batet li d-Direttur Eżekuttiv tal-Europol Catherine De Bol permezz tal-Avukat Edward Zammit Lewis. Stqarret li hija sitwazzjoni ironika li Gomez li għamlet numru tal-legazzjoni dwar Malta se tiftaħ kas kriminali kontrija tal-referiet għall-artiklu li allega li Gomez għandha xi tip ta' konnessjoni ma' frodist. Kutajjar qalet li l-allegazzjonijiet li għamlet Gomez fl-ilment tagħha m'għandhom l-ebda bażi ta' verità għax hi m'għandha l-ebda rabta mas-sit elettroniku li għamel l-allegazzjonijiet kontra Gomez. Saħqet li hi għamlet biss referenza għall-artiklu u għaddiet kumment politiku ġust dwar persuna pubblika u li dan huwa dritt fundamentali ta' kull ċittadin f'soċjetà demokratika. Innotat li l-Europarlamentari Gomez ġiet Malta diversi drabi biex titkellem dwar il-libertà tal-espressjoni. Dan fil-waqt li issa qed tipprova s-sikkita billi fetħitilha rapport kriminali. Kutajjar iċċarat ukoll ir-referenza li għamlet Gomez għall-qtil ta' Defni Caruana Galizja fl-ilment tagħha huwa barra mill-kuntest u kkundannat il-qtil tal-blogger. Hija esprimiet il-qbil tagħha mal-pożizzjoni tal-gvern li jinvestiga dan il-qtil sakemm jiġi solvut. Hija temmettejt li ma teskludix li tiftaħ proċeduri kontra Gomez dwar rapporti foloz u emil abbużiv.